Dikjarazzjoni xokkanti tal-Ministru Joe Mizzi waqt Breakfast News fuq One. Mizzi kien qed jitkellem dwar l-istat ta' telqa li fih tinsab ir-riċerka li saret fil-passat fit-territorju Malti. Riċerka ta' importanza kbira u li ssir qabel ikun jista' jinbeda it-tiftix għaż-żejt. F'daw il-jum sirt naf, illi wara jiena rrid inkun naf fejn huma l-affarijiet u x'inġru l-affarijiet, illi hemm garax qegħdin mitluqin kollu fuq xulxin bla doġġ. Hija tal-biża' fil-fatt se nitlob dil-ġimgħa se serja ħafna. Se nitlob mill-lum stess se nitlob biex imorru jiffilmjaw l-affarijiet kif huma s-sitwazzjoni kif inhi, jirkodjaw u immedjatament se nagħti ordni biex insibu x'imkien stor ħanamluhom kif għandna nagħmluhom. Joe Mizzi wera d-diżappunt tiegħu għal mod kif ġew trattati flus il-poplu mill-gvern preċedenti. Ma jistax ikun dokumenti fuq xulxin bla doġġ sempis daw swaw il-miljuni tal-liri biex saru daw l-affarijiet u qegħdin mitluqin daw l-affarijiet hekk. Il-bieraħ waslet informazzjoni għand il-Ministru Mizzi dwar dokumenti u apparat f'maħżen f'San Ġwan li mhumiex f'kundizzjoni tajba. Il-Ministru mar jivverifika l-informazzjoni u sab kaxxi mimlijin b'dokumenti mitluqin u computers. Mizzi spjega kif mill-1998 sal-lum mhux biss ġiet imwarba r-riċerka li kienet saret, iżda lanqas id-Dipartiment taż-Żejt ma baqa' jiffunzjona. Il-kwistjoni kollha hu li d-Departiment li kien departiment qabel li mbagħad fuq mal-MRA kisruh totalment. Bela, fil-realtà, mu veru xejn, ma taħu l-ebda tasem, warbuħ, totalment. Żball kbir li sar. Il-konsegwenzi ta' din it-telqa fi kliem Joe Mizzi qed ibatihom pajjiżna għaliex kieku l-Gvern Nazzjonalista kompla x-xogħol li kien inbeda mill-Gvern Laburista, illum pajjiżna probabbilment għandu l-materja prima. Il-Ministru Joe Mizzi qal li r-responsabbiltà għat-telqa li kien hemm fil-passat għandha tintrefa' mill-Gvern preċedenti. Tem jgħid li kumpaniji rinomati li għandhom kemm l-arfin kif ukoll il-mezzi biex jitellaw il-materja prima qed juru interess kbir f'pajjiżna issa li l-Gvern qed jagħti l-importanza mistħoqqa lil dan il-qasam.